Uħud mill-istudenti li bħalissa għaddejjin bir-resits tal-O-levels talbu revision of paper madankollu baqgħu ma rċivew xejn. Dan wassal biex l-istudenti qed jispiċċaw jagħmlu eżamijiet li jista' jkun qed isiru għal xejn għaliex revision of paper hemm ċans li l-marki jiżdiedu u saħansitra l-istudenti jispiċċaw iġibu marka li biha jgħaddu. Tkellimna ma' om ta' studenta li bħalissa għaddejja minn din is-sitwazzjoni. Ir-revision of papers ma waslulniex sal-eżami, bdew l-eżamijiet ġifieri tar-resit, fidejna ma kellna xejn, ġifieri ħallasna l-flus, assolutament u maħniex moqdija. Tispjega li binta qattet sajf sħiħ tistudja u ħasset ukoll għall-privat meta kien hemm każi din is-sena stess fejn marki telgħu minn 7 u allura tfisser li dak li jkun ma jkunx għadda għal 4 u allura pass mark. Aħna ħallasna l-privat, it-tension li waqgħet fuq it-tifla u fuqna għax din sajf ma gawditux. Tu reġgħet trid tgħaddi mill-proċess kollu biex terġa' tagħmel l-eżamijiet u aħna għadna bla indikazzjoni fejn qegħdin xejn. Ħallasna l-flus għal xejn. L-istess staqsiet jekk dak li għaddejjin minnu dawn l-istudenti huwiex ġust.